Binja fil-bidu ta' triq il-merkanti fil-belt li mbniet mill-kavallieri bħala l-Berġa tal-Italja tilqa l-Mużew Nazzjonali tal-Arti tal-Komunità jew kif inhu magħruf l-aktar il-Muża. Tmiss magħha il-Kappella ta' Santa Caterina tal-Italja li bħalissa sservi bħala il-parroċċa tal-Komunità Taljana f'Malta. Din hija l-uniku eżempju li għadu jeżisti ta' knisja ta' żmien il-kavallieri imqabbda mal-berġa tagħha. Ftehim bejn l-Arċidjoċesi u Heritage Malta se jippermetti li l-Knisja ta' Santa Caterina tal-Italja issir parti mill-esperjenza ta' min iżur il-Muża. Heritage Malta ser tieħu ħsieb tirrestawra l-Knisja. Iż-żewġ entitajiet se jaqsmu responsabilità tal-manutenzjoni u se jinfetaħ aċċess bejn il-berġa u l-Knisja. Iċ-Chairperson ta' Heritage Malta u direttur tal-Muża, Marja Kutajjar, qal li dan kollu huwa parti mill-bidliet li qegħdin isiru fil-Muża. Bdejna biswali jonqos li l-esperjenza kabruha wkoll bi proprjetajiet oħra li għandha madwara il-Muża. Dil-kappella hija l-unika kappella li għad fadal li hija komunikata dirett mal-berġa li kienu jokkupaw il-kavallieri ta' San Ġwan din id-darba tal-Italja. U allura kien xieraq li biftehim ma' dijoċesi kif qed nagħmlu bħalissa mal-Arċidjoċesi innifdu din il-kappella għall-esperjenza usa. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi Michael Paceros sejjaħ l-ftehim bħala pass ieħor importanti fil-ħarsien tal-wirt kulturali u reliġjuż tal-pajjiż. Il-Knisja ta' Santa Caterina d'Italja se jkollha iktar aċċess minħabba l-ħinijiet itwal ta' ftuħ u permezz ukoll tal-aċċess mill-Muża se jkun qegħdin jesperjenzjaw din il-Knisja li nbniet madwar 450 sena ilu. Naturalment terremot li kien sar fl-1693 ma ffettwax, anzi mbagħad inbena l-faċċata, il-parti ta' quddiem, u hawnhekk ukoll naraw it-titolari ta' Mattia Preti, ġifieri hija knisja storika illi il-Maltin u t-turisti se jkollhom iktar aċċess għaliha matul il-ġimgħa. Oriġinarjament il-Knisja imbniet fl-1576 fuq disinn tal-Perit Ġlormu Kassar. Il-faċċata u d-daħla li naraw illum imur lura għall-1713 meta sarura xogħlijiet taħt id-direzzjoni tal-Perit Taljan Romano Carapecchia.